35% tal-proġett tal-mini ta' Ħal Kirkop u l-Intersection tal-Ajruport jinsab lest, bl-ewwel korsiji ġodda mistennija jinfetħu fit-tieni kwart tas-sena d-dieħla. L-ewwel korsiji li ser jibdew jintużaw ser ikunu dawk tal-flyover il-ġdida fid-direzzjoni lejn il-mini ta' Ħal Kirkop. Waqt żjara li l-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura Ian Borg għamel fuq is-sit fejn beda l-bini tal-flyover twila 400 metru, il-Perit Anton Zammit inkarigat mill-proġett spjega kif il-flyover b'korsiji li ser ikunu qed jidderriġu t-traffiku lejn iż-Żurrieq ser tkun mibnija fuq 5 pilastri. 3 minn dawn il-pilastri diġà huma lesti. Ix-xogħlijiet bdew bil-bini tal-pedamenti għat-toroq ġodda tal-proġett u mbnew aktar minn 300 metru ta' ħitan fil-ġnub u 330 metru bankini ġodda. Spjega kif fix-xhur li ġejjin se jitlestew aktar bankini u korsiji għar-roti. Dan fil-waqt li l-ħaddiema diġà lestew kważi nofs tħaffir tal-mina twila 200 metru li ser tgħaddi minn taħt ir-roundabout ġdida u r-rampi ta' 120 metru li ser waslu għaliha, kif ukoll bnew terz tal-ħitan tal-mina li diġà jinsabu f'posthom. Issa jmiss li x-xogħol tal-iskafar jestendi għal taħt ir-roundabout tal-Gudja. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta spjega kif bħalissa għaddej ukoll xogħol kbir li għalissa għadu mhux jidher. Għaddej ħafna xogħol ma jidhirx, xogħol off-site. Pereżempju warajna fejn qed naraw l-embankment għall-bridges għall-flyover, il-flyover per se qiegħed inħadem barra minn hawn. U da se jkun qed jiġi għall-bidu tas-sena d-dieħla għal Marzu April se jkun qed jiġi. Barra minn hekk anke ċertu strutturi tal-konkos. Dawn ukoll qegħdin jinħadmu barra mis-sit u jinġibu hawnhekk u kemm jitpoġġew. Sa issa tlestew ukoll 3 minn 10 kilometri ta' sistemi ta' distribuzzjoni ġodda taħt l-art, pajpijiet tal-cables tal-elettriku, internet u servizzi oħra ta' telekomunikazzjoni. Il-Ministru Ian Borg spjega kif dan il-proġett b'investiment ta' 18 miljun euro ser ikun qed joffri infrastruttura f'post importanti. Dawn huma katina ta' proġetti u interventi illi jridu jikkumplementaw l-xulxin u għalhekk il-Gvern ma jaqtax qalbu minn proġett ambizzjuż l-investiment fl-infrastruttura ta' pajjiżna u għaddejjin hawnhekk b'żewġ tibnadi għandek il-proġett iktar il fuq lejn ħalluqa u hawnhekk biswit il-mitjar illi servi infrastruttura kritika, infrastruttura lejn l-Ajruport ta' Malta kif ukoll anke lejn il-Port Ħieles, il-Freeport.